partnership l-istudenti kienu jmorru aħjar jew għar? Kienu jmorru tajjeb ta' skam qed imorru issa, x'għad minn l-affarijiet li konna poġġejna l-qudiem kien qed din. Il-programmi ta' skambju illi tagħmel l-Unjoni Ewropea li huma ħaġa tajba, kienu se jitlu bħala parti mill-pakkett li konna rridna nin-negozjaw, konna diġà sinjal li ħaġa bħal din se ta' tissir. Ġielna inkunu ħafna iktar konxji tal-ambjent tagħna u dan huwa l-iktar ħaġa pożittiva li naħseb għamel li tisħu bija fl-Unjoni Ewropea. Nhar is-Sibt f'Dotiju fis-7:30.